L-2006 ittieħdet deċiżjoni li jitwessaw il-konfini tal-iżvilupp, deċiżjoni li ħallit ħafna diżappunti, deċiżjoni li tagħha refat il-pis il-MEPA li tagħha kien responsabbli George Policino. Għalkemm hawn min jgħid li d-deċiżjonijiet vera dwar kif għandhom jitwessaw dawn il-konfini tal-iżvilupp ittieħdu f'din il-binja ta' warajja fid-dar ċentrali. Insomma, ittieħdu fejn ittieħdu Beppe Fenek Adami mar tajjeb. Kif żvela One News l-erba' fil-għaxija, waħda miż-żewġ deċiżjonijiet ewlenin li żiedu bil-kbir il-valur tal-palazz ta' Beppe Fenek Adami fil-Gargur kienet meta ddaħħal fil-konfini tal-iżvilupp. Deċiżjoni li ttieħdet fl-2006 fi żmien l-eks Ministru George Policino. Fenek Adami gawda minna minkejja l-illegalitajiet li diġà kellu fuq din l-art ODZ. Art li beda jiżviluppa f'palazz fi snin ta' qabel. Mid-dokumenti li għandu fidejh One News jispikka l-mod kif l-art ta' Beppe Fenek Adami spiċċat iddaħlet fil-konfini ta' żvilupp. Konfini li bħala regola wieħed jarhom jinqataw b'linja dritta u b'ċertu uniformità. Bl-eċċezzjoni, ħafna drabi tkun xi feres proprjetà bejn artijiet diġà mibnija. Iżda kif turi l-pjanta, fil-każ ta' Beppe Fenek Adami, il-linja ddur mal-proprjetà tiegħu u tnejn biswit. Biex hekk dak li fil-każ ta' Beppe Fenek Adami kellu valur ta' eluf ta' euro ġie jiswa il-miljuni. Fl-istess ħin id-dekerja, il-pool u l-ġnien privat ta' wara baqgħu f'ODZ. Din hija parti mid-dar li ma bnirt skont il-permessi u għadha sal-lum tikser il-policies tal-MEPA dwar artijiet barra mid-żona ta' żvilupp. Dan mhux biss għax bena pool ikbar minn dak li għandu permess għalih, iżda bena pool deck ta' 700 metru kwadru 3 kwarti ta' tomna. Meta skont il-policy tal-ODZ, din ma tistax tkun ikbar minn 100 metru kwadru. Biex bekk il-palazz ta' Beppe Fenek Adami li jipprotesta kontra l-bini f'ODZ għandu irregolaritajiet sal-lum.